heilig med trassal nobna, taitna l-ħaj, wisseb fil-qawmin, fik il-qana, tixbalek mal-qawma, niksbu d-rebħa, f'saltnatek bla tmiem. Fl-isem tal-Missieru, tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba tal-Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-kol. Ħutejjew narfu ħtijietna biex nitħajjew tajjeb ħalli niċċelebraw dawn il-misteri qaddisa. Illum qegħdin niċċelebraw il-festa ta' San Mark Evanġelista. Se nofru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa għar-Ruħ Nazzarena de Bono. Int li tiftaħ dirajk lil midin bejn u taħfrilhom u lejn ħniena. Inti raj it-tajjeb li tara fin-naħġ tiegħek Kristu ħniena. Int li tmut tfittex in-naħġa l-mitlufa u lejn ħniena. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Glorja l-Alla fil-uli ta' smewwiet u paċi fl-ħart l-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuġieħ. Irrodulek ħajr għal glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf talla bin il-Missier. Int li tneħħi id-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Int li tneħħi id-nubiet tad-dinja il-qattalb tagħna. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna għalina. Għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek l-għoli Ġesu Kristu, mal-Ispiritu Santu, fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla inti mlejt bġieħ kbejr lill-Evanġelista tiegħek San Mark, billi tajtu l-grazza li jxanta l-Evanġelju. Għamel li nfittxu it-triq li huwa għallimna biex nimxu bil-fedeltà wara ibnek Ġesu Kristu Siedna li huwa Alla u miegħek jgħix u jisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pietru Apostlu, Eżis, tħażmu il-kol kemm intom bl-umiltà lejn xulxin, għax Alla jikfilhom lill-kburin, imma jagħti l-grazzja tiegħu lill-umli. Kunu mela umli taħt lid setana t'Alla biex hu jerfakom meta jasal il-waqt. Iġħdu fuqu l-ħsibijiet tagħkom kollha għax hu jaħseb fikom. Kunu mekjusa u wassu, il-għadu tagħkom ix-xitan kisu l-jun jajat idur u jfittex il-min se jibla. Ikfulu sħaħ fil-fidi, intom tafu li uħudkom imxerdin fid-dinja kedin jaqsmu magħkom l-istess batijiet tagħkom. Imbagħad wara li tkunu batejtu għal ftit żmien, Alla li jagħti kull grazzja li sejħilkom għas-sebħ tiegħu ta' dejjem fi Kristu u nnifsu jerġa' ikajjimkom, iwettakkom, isaħħaħkom u ikedkom fis-sod. Tiegħu hi s-seta għal dejjem Amen. Ktibtilkom dan il-ftit kliem permezz ta' Silvanu li għalija u hija fidil biex inwistikom u nxħdilkom li dini tassew il-grazzja ta' Alla. Żommu sħiħ fija il-Knisja li hi f'Babel magħżula bħalkom isselli għalikom. Iselli wkoll għalikom Marku li hu ibni. Selmu lil xulxin bewsa ta' mħabba. Islim lilkom il-koll li intom fi Kristu. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr il-Alla. Salm responsorjali. Tjubitek mulej irrid dejjem nanni. It-tiba tal-mulej irrid dejjem nanni
kull żmien inxandar fommi il-fedeltà tiegħek għax jien il-ħniena hija mwaqfa għal dejjem fis-sema int wettaqt il-fedeltà tiegħek tjubitek mulej irrid dejjem nanni. Iffaħru smewiet eġubijietek mulej u l-fedeltà tiegħek fil-ġema tal-qaddisin għax min hemm fis-sema daqs il-mulej min jixbaħ il-mulej fost dawk li hemm fis-sema tjubitek mulej irrid dejjem nanni. Ħin il-poplu li jaf jajad bil-ferħ li jimxi mulej fid-dawl ta' wiċċek bismek jitennew il-jum kollu u bil-ġustizzja tiegħek jifirħu tjubitek mulej irrid dejjem nanni. Alleluja, alleluja, alleluja. Aħna nxandru Kristu msallab li hu l-qawwa t'Alla u l-erf ta' Alla. Alleluja. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. F'dak iż-żmien Ġesu wera ruħu l-11 u qalilhom morru fid-dinja kollha x'għandu l-bxara tajba lil ħolqien kollu. Min jemmen u jitgħammet isalva, iżda min ma jemminx ikun ikkundannat. U dawn huma l-mirakli li jsieħbu ma' dawk li jemmnu. F'ismi jkeċċu x-xaten, jitkellmu b'isna ġodda, jaqbdu s-slib bidejhom u jekk jixorbu xi xorb li jġib il-mewt ma jagħmlulhomx ħsara. Iqegħdu idejhom fuq il-morda u dawn ifiqu. U hekk il-mulej Ġesu wara li kellimhom kien imtella fis-sema u qagħad in-naħa tal-lemin ta' Alla. U mbagħad marru jipritkaw kullimkien. Il-mulej kien jaħdem magħhom u jwettaq il-kelma bil-mirakli li kienu jsiru magħha. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Illum qegħdin niċċelebraw il-festa ta' San Mark Evanġelista. Dan San Mark kien ġej minn familja lodija li titkellem bil-Grek. Kienu joqogħdu Ġerusalemm. Ellenisti ngħidu. Jisu kienet id-dar tagħhom, jisu kienet knisja. X'aktarx ukoll li il-kamra fejn nafu fuq San Mark huwa li għal xi żmien kien dixxiplu ta' San Pawl fl-ewwel vjaġġ missjonarju tiegħu. Akkumpanja lil San Pawl fl-ewwel vjaġġ missjonarju tiegħu x'aktarx mar anke Ruma. Imma mbagħad ċaba u reġa' lura lejn Ġerusalemm. Aktar tard jakkumpanja lil San Pietru. U it-tradizzjoni tgħidilna li San Mark kiteb il-Vanġelu tiegħu ġewwa Ruma. Hemm knisja ħdejn Pjazza Venezia. Intu tħares lejn l-altare della Patria fuq il-lemin fil-kantuniera hemm knisja ta' San Mark u jingħad li San Mark kiteb il-Vanġelu tiegħu hemmhekk f'dik il-knisja ta' San Mark Pjazza Venezia. Il-Vanġelu ta' San Mark huwa l-iqsar wieħed, imma huwa l-ewwel wieħed li nafu bih għax qabel il-Vanġelu ta' San Mark kien hemm ukoll xi kitbiet bl-Aramajk fuq xi mirakli wajdu ta' Ġesu, imma l-Vanġelu kif nafuh San Mark kien l-ewwel wieħed miktub madwar is-sena 65. Tajjeb, l-ewwel wieħed li nafu u l-aqsar wieħed u fih kull ma fih 16 kapitlu. Fil-Vanġelu tiegħu San Mark isemmi ħafna dettalji ta' Ġesu. Isemmi ħafna xaten, pereżempju, nies li kienu maħkuma mix-xitan. Tajjeb, isemmi il-kontrast qawwi bejn il-ħidma ta' Ġesu, il-fejqan u l-priedka tiegħu, u l-ingratitudni tan-nies. Li n-nies ma jifhmuhx
li n-nies ma jarfux lil Ġesu. Pereżempju San Mark isemmi ħafna b'insistenza t-tradiment ta' Ġuda u ta' Pietru. Jagħmel enfasi aktar mill-Evanġelisti l-oħra fuq it-tradiment ta' Pietru u ta' Ġuda. San Mark jingħad li kien dak li waqqaf il-Knisja f'Lixandra. Nitolbu l dan il-qaddejs illum fil-festa tiegħu biex jagħmilna midħla tal-kelma tal-Alla. Dan li prittilna dan il-kwadru sabiħ San Mark ta' Ġesu. Aħna uruddu ħajr illum lill-Mulej għax għożbu jsejħilna għall-verità permezz tal-Evanġelju, nitolbuh il-grazzja li nibqgħu dejjem fidili lejn it-tagħlim tiegħu ħalli jkollna sehem fil-glorja tas-sema. Ibgħat Mulej ħafna ħaddiema fil-ħsad tiegħek biex is-salta tiegħek fid-dinja tikber u tixteret u s-salvazzjoni tiegħek tasal setru fl-aħad kollha nitolbu. Għamel li l-bnedmin kollha jilqgħu l-bxara tajba tas-salvazzjoni u jagħtuk il-qima li tixraqlek u tistħoqlok nitolbu. Għati sehem fil-glorja ta' dejjem lil qaddejja tiegħek ħutna mejtin kollha nitolbu. Fejjaqna minn kull mawdajja fina ħanikbru u nissaħħu dejjem aktar fil-fidi tal-Evanġelju nitolbu. Għatina li nogħżu l-Evanġelju tiegħek biex nżommu bla mittiefes il-wirt tal-fidi li ħallewna mis-sirjietna nitolbu. Nitolbuk Mulej għalina l-koll li ġejna għal din l-Ewkaristija għatina li nogħżu l-kelma tiegħek fl-Evanġelju mħabbar minn San Mark nitolbu. Nitolbuk għal dawk kollha li se niltaqgħu magħhom illum, għal dawk li għalulna biex nitolbu għalihom jew għednihom it-talb tagħna, nitolbu mod speċjali għal dawk kollha li llum ġejn iżuru dan is-santwarju għażiż tal-Madonna ta' Pino jippreżentaw lill-Madonna t-talbiet u r-ringrazzjamenti tagħhom. Nitolbu għal dawk li għaddejjin minn mumenti diffiċli fil-ħajja biex ma jagħtux qalbhom mimma jafdaw fik nitolbu. Nitolbu wkoll għal morda kemm dawk li jinsabu fl-isptarijiet kif ukoll dawk li jinsabu fid-djarhom u għal dawk li jduru bihom nitolbu. Nitolbuk Mulej għal paċi fid-dinja ħenna għalina għatina l-paċi li tant għandna bżonn dawwa lill-mexxejja tal-pajjiżi biex jarfu t-toroq tad-dialogu, tar-rispett u tal-ħajja tal-importanza tal-ħajja umana nitolbu. Mulej Alla li tista' kollox għat-talb tal-Evanġelista tiegħek San Mark għatina l-grazza li nibqgħu dejjem nogħżu t-tagħlim tiegħu minkejja t-tiġrib kollu li jiġina mid-dinja tad-dnub. Bi Kristu siedna. Imbierek il-Mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-ħobb sedin joffrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jissera lina l-ħobb tal-ħajja. Imbierek il-Mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-bit li għadin joffrulek frott tad-dinja u xogħol il-bniedem li minnu jissera lina x-xogħol tal-ruħ. Il-qana Mulej nniedmu quddiemek u għamel ikun jogħġbok dan is-sagrifiċċju li sejrin joffrulek.
Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Mulej aħna nagħtu ġieħ lil San Mark għall glorja li tajtu bħala evanġelista tiegħek u fiċ-ċukun tagħna nitolbuk biex tilqa' dan is-sagrifiċċju ta' tifħir li aħna sejrin nofrulek ħalli l-Evanġelju jibqa' jixxandar bla qiegħda fil-Knisja tiegħek. Bi Kristus jedna, il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwew xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u ta' ġej tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien irroddulek ħajr bi Kristus jedna. Għax inti rid li l-Knisja tiegħek titwaqqaf fis-sod fuq is-sisien tal-Apostli biex tibqa' sinjal ta' qdusitek fid-dinja u tagħti lil-bnedmejn xhieda tal-ħajja tas-sema. Għalhekk mal-tajja kollha tal-anġli b'qima kbira nfaħruk u ngħidu u ntennu bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-Eżerċitu. Imbierek minn ġej f'isem il-mulej osanna fil-għolid ta' Smewwiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbu dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex miraj ħibati ħaj il-ħobs ratt il-ħajr qasam tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ek ukoll wara li tlaħaj il-kalċi reġa' ratt il-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu l-kol. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi, jinħabru l-mewt tiegħek mulej għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċukun tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerra mad-dinja kollha u wettaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Ljon, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek Nazzarena de Bono li jogħġbok issejħilha għal għandek minn din id-dinja. Għamel li kif bil-magħmudija mietet f'ibnek u bħal ibnek, hekk ukoll f'ibnek u bħal ibnek tilxox ta' l-ħajja. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna rina l-kol nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza Omm Alla Marija, ma' San Ġusepp, ma' San Ġorġ Preka, ma' San Mark Evanġelista, ma' l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu.
kif għallimna u rridna nagħmlu li ben talla għas-salvazzjoni tagħna. Missiena li inti f'ismek wieħed jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-dubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex ikunu ħilsa dejjem midnub u imħalsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem, nagħtikom islem tiegħi la tħarix lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li inti trid fija, int li tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxejn. Ħaruf talla li tneħħi id-nubiet tad-dinja ħenna għalina. bil-ħidma tal-Ispiritu Sant għal id-dinja dan il-ġisem bid-dem għat-testija eħlisna meħtijiet kollha u minn kull ħażen. Żommni dejjem fid-dinja tħallina qatt ninferet minni. Danu l-ħaruf talla, danu li jneħħi id-nubiet tad-dinja. Ħejjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżdejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Il-ġisem ta' Kristu jħaresni.
Ejjun bil-bifa ngħidu flimkien ir-ringrazzjament wara tqarbejn. Ruħ ta' Kristu qaddisni, ġisem ta' Kristu salvani, dem ta' Kristu ħeġġiġni, ilma tal-kustat ta' Kristu aħsilni, passjoni ta' Kristu sabbarni, Ġesu ħanin ismani, fil-pjagi tiegħek aħbini, tħallini qatt ninferet minnek, mill-għadu ħażin ħarisni, fis-sija ta' mewti sejjaħli, ġew waħdanek il-qani, biex mal-anġli u l-qaddisin tiegħek infaħrek għal dejjem ta' dejjem amen. Nitolbu. Għatina u Alla li tista' kollox li l-ikel li ħadna mill-altar imqaddes iqaddisna u jqawwina fil-fidi tal-Evanġelju imxandal minn San Mark. Bi Kristu siedna ħanejdu dawk li ta' familjiet li talbitna l-Madonna stess minn dan is-santwarju. Nofruhom skont l-intenzjonijiet u l-bżonnijiet tagħna u l-bżonnijiet tal-persuni li nixtiequ nitolbu għalihom. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-murej miegħek, imbierek inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-murej miegħek, imbierek inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-murej miegħek, imbierek inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-Familja, ħarstek fuqna dejjem żomm, il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Il-ġurnata tajba lil kulħadd.